Hekk kif is-Sibt f'Malta saret l-elezzjoni għall-Parlament Ewropew, f'din l-elezzjoni votaw 72.6% ta' dawk li kienu eleġibbli. Ħarsa lejn it-turnout juri li f'kull distrett kien hemm tnaqqis fl-ammont ta' voti mixħuta fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew meta mqabbel mal-aħħar elezzjoni li kienet saret fl-2014. F'dik l-elezzjoni l-ammont ta' voti midfuqa kien ta' 74.8% li jfisser li kien hemm tnaqqis ta' aktar minn 2% fuq 5 snin ilu. Distrett b'distrett dawn huma differenzi fl-ammont ta' voti midfuqa meta mqabbel ma' 5 snin ilu. Fl-ewwel distrett ivvutaw 71.4% jiġifieri tnaqqis ta' 4.3%. Fit-tieni distrett ivvutaw 73.8% tnaqqis ta' 3.6%. Fit-tielet distrett ivvutaw 69.8% tnaqqis ta' 6.7%. Fir-raba' distrett ivvutaw 75% tnaqqis ta' 4%. Fil-ħames distrett ivvutaw 75.3% tnaqqis ta' 1.6%. Fis-sitt distrett ivvutaw 75.6% tnaqqis ta' 2.6%. Fis-seba' distrett ivvutaw 75.3% tnaqqis ta' 2.1%. Fit-tmien distrett ivvutaw 72% tnaqqis ta' 3.9%. Fid-disa' distrett ivvutaw 64.3% tnaqqis ta' 6.9%. Fl-10 distrett ivvutaw 58.9% tnaqqis ta' 8.5%. Fil-11 distrett ivvutaw kważi 70% tnaqqis ta' 6.5%. Fit-12 distrett ivvutaw 59.8% tnaqqis ta' 5.1%. U fit-13 distrett, id-distrett ta' Għawdex ivvutaw 74.9% tnaqqis ta' 2.2%. Dan ifisser li meta wieħed iħares lejn l-ammont ta' voti li ntefgħu f'din l-elezzjoni għall-Parlament Ewropew kien hemm tnaqqis ta' aktar minn 2% fuq l-elezzjoni tal-2014. Ifisser ukoll li jekk wieħed iqis ukoll dawk li ma ġabrux il-vot kien hemm aktar minn 100,000 persuna li kienu rreġistrati li jivvotaw iżda m'għamlux dan.